Aqbad X amount u għamlu division b'10,000. Hekk wieġeb Simon Busuttil meta reġa' kien mistoqsi għal dettalji dwar il-proposta li Maltin imorru jgħixu Għawdex jingħataw 10,000 euro. Ma għandek hekk xi massimu, ovvjament qed se jkun budgeted. Jekk se jkun miljun, l-iskema toħroġ u ngħidu fl-ewwel darba li ser noħorġu l-iskema aħna ser nibbeġitjaw X amount of money. Iżda l-mistoqsija hi kemm se jkun dak l-X amount. Busuttil ma jafx imma fakkarna li dak li trid taqsmu b'10,000 biex imbagħad tkun taf kemm se jibbenefikaw. Dik waħda għall-lotja, għall-inċentiv li aħna ser nagħmlu biex koppji żgħażagħ imorru jgħixu Għawdex, din hija inċentiv ta' 10,000 imma nagħmluha limited skont il-budget li ser nallokaw għaliha. Jiġifieri, jekk inti ser tibbaġitja miljun għaliha, evidentement tagħmel miljun division by 10,000 u tkun taf kemm il-wieħed se joħroġ minnha. Jiġifieri tara x'interess ikun hemm biex dan isir. Normalment meta toħroġ skema l-ewwel ikollha budget, iżda donnu Busuttil biħsiebu jaħdimha bil-kontra. L-ewwel irid jara x'interess se jkun hemm. Tara t-take-up x'inhi u allura inti tkun tista' tikkostja. U għalhekk aħna għadna din l-iskema. Irridu nużaw din l-iskema biex inħajru koppji żgħażagħ imorru Għawdex. Dan ifisser li ma jistax jgħid lanqas kemm se jgawdu. Għalkemm għamilha ċara li hu biss min jilħaq l-ewwel. Mek għandek skema ma tistax tgħid issa Dr. Busuttil. Lajja budgeted. Jien irrid nara min jista' jkun interessat li jagħmel dan il-pass lejn Għawdex. Aħna però meta noħorġu l-iskema ngħidu dan hu l-budget li se npoġġu għaliha on a first come first serve. Però l-ġurnalisti fakruh kif il-Partit Laburista qed jaħdem differenti. Imma għandek xi tip ta' costings ta' dawn l-affarijiet, peress li l-Partit Laburista qed jgħid din il-proposta tiswa hekk, din tiswa hekk, għandek xi stimi hekk how much are these things? Of course. Mela, l-ewwel nett aħna meta noħorġu proposti nikkostjawhom ukoll. Mbagħad meta ma felaħx iktar għall-mistoqsijiet beda jiċċajda. U biex nagħtu inċentiv u din tista' tapplika li int ukoll. Inti biex nagħtu dan l-inċentiv ikollok qotja ta' 10,000 ma nafx hekk se tiżżewweġ dal-waqt jew xi ħaġa ma tista' tinteressa lilek ukoll. Sewwa qotja ta' 10,000. Ġifieri din hija inċentiv illi skużani jekk liftek il-fil. Kont qed niċċajta ftit.